Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. F'dak iż-żmien daħal fiha l-Ispirtu u waqqafni fuq riġlejja u smajt x'kien qiegħed jgħidli. Qalli, "O bniedem, qiegħed nibatek għand ulied Iżrael, ġens ta' nies rashom jibsa li rvellaw kontra tiegħi, dimbu kontra tiegħi, huma u missirietom sal-lum stess. Huma nies wiċċhom sfiq u qalbhom jibsa. Se nibatek għandhom biex tgħidilhom, dan jgħid Sidi l-Mulej, jisimgħu u ma jisimgħux, nies ta' ras jibsa huma, ħajkunu jafu li hemm profeta f'nofshom." Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Lejk nerfa' għajnejja, int li tagħmmar fis-smewwiet, ara, bħala għajnejn il-qaddejja lejn id Sidhom. Hekk għajnejna lejn il-Mulej, għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Bħala għajnejn il-qaddejja lejn id Sitta, hekk għajnejna lejn il-Mulej Alla tagħna sa ma jkollu ħniena minna. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Ħenna għalina, Mulej, ħenna għalina. Għax mitmuha sax-xaba bit-tajjir, imxebba l-aħħar ruħna, biż-żebbliħ tal-onja, bit-tajjir tal-gburin. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, biex ma mhux nintefaħ biha nnifsi minħabba fil-kobor tar-rivelazzjonijiet, tqedit li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbit tlabt il-Mulej biex jitbiet minni. Iżda hu weġibni, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debolizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tammar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debolizzi tiegħi, bit-tgħajjir, bl-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dajjef inkun qawwi. Allelujja, Allelujja. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi badni nwassar il-bxara tajba lill-fqajrin. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxiplu tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt, daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu jgħidu: "Minejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan l-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bideh? Dan mhuwiex il-Mastru tax-xab Marja u Ġagbu u Ġose u Ġuda u Xmun u l-bniet mhumiex hawn magħna?" Huma skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu: "Ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu f'daru stess." U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu li fliqija tideh fuq ftit morda u fejjaqhom u baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom u mar idur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Illum hu l-14 il-ħadd ta' matul is-sena u fl-ewwel qari nisimgħu lill-profeta Eżekiel, profeta u persuna li tisma' x'jgħidilha Alla u tħabbar dan il-kliem lill-poplu. Fit-Testament il-Qadim hemm bosta profeti: Iżajja, Ġeremija, Elija, ħafna minnhom kitbu profeziji dwar kif Ġesu, il-Messija, kellu jiġi fid-dinja. Għad hemm profeti llum? Iva. Fil-fatt, l-insara kollha msejħin ikunu profeti permezz tas-sagrament tal-Magħmudija. Il-Magħmudija hi sagrament speċjali u importanti għax ineħħi ġnub oriġinali u jorbotna mal-familja kbira ta' Alla, il-Knisja. Fil-Magħmudija, persuna imidluka biż-żejt u msejħa biex tkun bħal Kristu. Aħna msejħin inkunu saċerdoti, profeti u slaten bħal Ġesu. Kif nagħmluh dan? Int tkun saċerdot meta tmur għall-quddiesa u tieħu sehem fl-Ewkaristija. Int tkun sultan meta tmexxi oħrajn lejn dak li hu veru tajjeb.
lejn Alla. Int tkun profeta meta titkellem dwar ħwejjeġ li huma tajbin u ġejjin minn Alla. Li tkun profeta mhix ħaġa ħafifa, Alla spiss isejjaħ profeti biex jgħidu affarijiet li jirrabjaw lin-nies. Fl-ewwel qarda din il-ġimgħa, Alla jsejjaħ lil Eżekjel biex jgħid lil Lut li huma twarbu minn Alla u tassew għandhom bżonn jerġgħu lura. Dan il-messaġġ aktar x'dejjaqhom lil Lut. Imma Eżekjel jikteb li kif il-mulej kelmu daħal fija l-ispirtu u waqqafni fuq riġlejja. Dan juri li Alla jagħtina l-qawwa biex nagħmlu affarijiet li huma bsin. Meta jkollna nagħmlu xi ħaġa diffiċli li ma nixtiequx nagħmluha, ejjew niftakru li għandna lil Alla magħna. Permezz tiegħu kollox hu possibbli. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!